Boli ta' aktar minn 30 metru, b'veduti spettakolari ta' Malta kollha, l-arloġġ tal-Imtarfa huwa wieħed mill-iktar binjiet sinonimi mal-ħakma Ingliża f'Malta. Dan l-arloġġ li t-tokki tal-qniepel tiegħu jidwu mal-Imtarfa kollha reġa' beda jaħdem 10 snin ilu grazzi għall-intervent ta' żewġ imtarfin Charles Paċ u Mario Aġus. One News iltaqa' ma' dawn l-irġiel li spjegawlna kif taħdem il-magna ta' dan l-arloġġ u l-ħidma kontinwa tagħhom sabiex dan l-arloġġ ikun jista' jibqa' dej. Dan l-arloġġ jaħdem bis-sistema antika bil-piżijiet jinżlu l-isfel, darba kull ġimgħa jkollna bżonn nintellaw il-piżijiet il fuq u hawnhekk għandna 3 settijiet ta' piżijiet, il-piż li jħaddem il-kwarti, il-piż li jħaddem il-ħin u l-piż li jħaddem is-sija. L-arloġġ tal-Imtarfa għandu 3 qniepel ewlenin li 2 minnhom idoqqu għal kull kwarta filwaqt li t-tokki tal-qampjena l-kbira jidwu mal-Imtarfa kull sija. Is-Sur Aġus spjega kif huma kienu daħlu għal din l-isfida bilha li l-arloġġ jerġa' jibda jaħdem mingħajr ma jiġi mbabas minn ħafna jdejn. U għana ħadna din l-inizjattiva li noħdu bħala volontier biex nkunu nafu li l-arloġġ ma jgħodx jitbabas minn ħafna nies u kuna ħafna ħsara ġa fih. Issa s-sodisfazzjoni għandi li jiena nuhu pjaċir nisma' t-tokki speċjalment matul il-ġurnata kollha. Apparti l-garigor b'200 tarġa li hemm sabiex tasal fejn il-magna, dan l-arloġġ joffri ħafna sfidi u bħal kull ħaġa oħra kultant ikun hemm bżonn li jsirulu xi tiswijiet sabiex jibqa' dej. Għandek ħafna sfidi, għandek l-sfidi li titla' kull taħasgu. Jekk għalek xi ħaġa li marriħ ġili qaflek jew għala xi ħaġa xi pentlu li ġili ġrat u akka bla safar u jqaf titla' tara x'ġara. Ġili kan naħsar pereżempju titla' u ma jkollok xejn, li jkollok affarijiet żgħar. Imma xorta tittuħsibu l-arloġġ. Kif tħabbar ftit ta' żmien ilu, fi żmien li ġej mistenni jibda r-restawr estensiv fuq il-bini tal-arloġġ mill-Kunsill Lokali tal-Imtarfa. Fost ix-xogħlijiet li se jsiru hemm tiswiet fuq l-4 faċċati tiegħu u r-restawr tal-binja minħabba ħsarat li sofrittu l-snin.